Ftit wara li 4 ta' wara nofsinhar, Miguel Mifsud temm ġirja ta' 100 km madwar il-kosta ta' Malta. Id-destinazzjoni finali kienet iċ-ċentru terapeutiku San Blas immexxi mill-Caritas. 100 km jibda bl-ewwel pass. Miguel Mifsud ta' 44 sena għamel din il-ġirja xtaq jagħti lura ftit mill-ħafna illi tagħtu l-Caritas. Nibda billi nirringrazzja ovvjament il-familja tiegħi, il-ħuti, il-mara tiegħi b'mod speċjali, tfal tiegħi, il-staff tal-Caritas bla dubju kienu hemm għalija tul da snin kollha baqgħu jemmnu fija, kif ukoll it-tim ta' Tim Fabio, speċjalment il-coach, l-sponsors kollha. Pero l-ikbar sponsor li kelli Ġesu Kristu f'ħajti, ġifieri jien permess tiegħi. Missi droga l-ewwel darba ta' kellu 19-il sena, hawnhekk inħabba tal-ewwel darba il-bib tal-Caritas. Walja minn 5 snin ħieles mid-droga, intrikeb mill-ġdid mill-vizzju u fittex lajluna mill-ġdid tal-Caritas 4 darbiet oħra. Dan huwa missieri xi ħadd eżis ħafna għalija, tliftu meta kont għaddej minn l-addiction tiegħi għad-droga, kienet dieqa kbira. Rrid inħallas lura ta' dak li għamilt, iddeċidejt li nagħmel dil-ġirja Giving Back Run akkosta kollox f'sena u 3 xhur bil-grazzja t'Alla saret u dija risposta kemm għalija u kemm għal kull edika. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt fissa din l-esperjenza ta' ex-vittma ta' droga. Permezz tal-għajnuna, l-familja, il-soċjetà sħiħa li tkun wara daw in-nies. Miguel huwa eżempju ħaj ta' dan, bħalu hemm ħafna li qed jistinkaw u qed jirnexxielhom u hemm ukoll messaġġ qawwi għal dawk li qegħdin hemm barra jaqtaw qalbhom biex jagħmlu kuraġġ u jagħmlu l-ewwel pass. Il-ġirja li bija Miguel irrid irrott xi ħaġa lura l-Caritas saret sabiex jinġabru fondi għal din l-organizzazzjoni. Matri kien hemm ingħaqad bil-ġiri ma' Miguel b'turija ta' appoġġ għalih u għal din l-inizjattiva.